bejt bini ġdid toroq wiesa f'tarf il-bot lejn il-knisja namil dawk id-djar kumdita fern puliti pjanti zbieħ ta' perit fuq il-fil biss inħobb mhix jammur f'dak l-imkien nara djar bniċ żgħar fis-saqin fil-qalba tar-raħal it-toroq imserba li jagħtu lejn misraħ fi statwa tal-ġebel il-merba tagħtik nammira l-inħawi tal-ħwienet ta' belli u twieqi bl-ortenzi f'setaħ bil-qranfol tħossu jenni. Nara xi qed jistrih fuq banketta dejjem ħdejh il-gabjetta b'gardel umru sħiħ bil-baqun u bl-imterqa jafu wkoll żmien il-gwerra fl-aġel fil-ħanut tal-inbit hemm kunċert għax inri tal-kitarra espert